Taħsibha ċumnija ta' xi forn antik ma fil-verità mhix. TVM News tela fuq il-bejt ta' binja antika fil-Belt Valletta biex jara x-xogħol lest fuq binja li hija ċumnija imma milna mhux id-duħħan joħroġ. Il-Parit Rene Fava mill-Korporazzjoni s-Servizzi tal-Ilma WSC, l-entità responsabbli minn dan ir-restawr, spjega x'inhi l-istruttura eżatt. Fil-verità hija rewwieħa jew forsi vent ngħidulek tas-sistema ta' dranaġġ li jew taħt il-belt. U għadha operattiva s'issa, jiġifieri dik taħdem. Bħala l-ewwel kemm hija antika di jekk għandek meta saret jew data eżatt tagħha m'għandniex, però meta konna qegħdin nirrestawrawha sibna inscriptions naqxin ġol ġebla jiġifieri x'aktarx għandek iktar minn 100 sena. Is-Sur Fava kien mistoqsi jekk dik tal-Belt Valletta x'l-unika tat-tip tagħha. Le mhijiex unika waħda, fil-fatt jekk inti tkun tiela minn Bormla minn taħt lejn l-inħawi ta' San Ġwantuxa, hemm waħda itwal minn di, at ground level, u hija operattiva wkoll. Jonathan Pizzani, responsabbli mir-restawr ta' ċumnija, jispjega x'irrikjeda x-xogħol. Din ir-rewwieħa kienet fi stat ħażin ħafna, speċjalment il-parti ta' fuq kienet kważi ħadd ikrolla, allura kellna nibdlu ħafna ġebel u fuq partijiet oħra taċ-ċumnija kellna nagħmlu plastic repair. Intervent plastic repair, flok nibdlu l-ġebel nagħmlu kissja biex nipproteġu milli tkompli tmermer il-ġebla. Is-Sindku tal-Belt Valletta Olaf McKay faħħar restawr bħal dan fil-belt li fakkar li hija sit protett mill-UNESCO. Restawr bħal da fil-belt kif għatlek huwa importanti ħafna għall-bini għall-sit UNESCO u qed isir ħafna aktar restawr fl-inħawi tal-Belt Valletta wkoll. Dan il-proġett sewa madwar 50,000 euro u bħalu hemm oħrajn madwar il-pajjiż.